Bejn April u Ġunju ta' din is-sena, kuljum kien hemm żieda ta' 43 vettura liċenzjata fit-toroq Maltin. Tgħid dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li kkonfermat żieda oħra fil-karozzi fit-toroq ta' pajjiżna fejn kif tixet ukoll it-tabella ppubblikata mal-istatistika iż-żidiet ma jaqtaw xejn għal kwart wara kwart. Illum jistgħu joħorġu fit-triq 365,483 vettura. Din iżieda ta' 1.1% fuq l-istess perjodu s-sena li għaddiet. Mit-total ta' vetturi li wieħed isib f'pajjiżna, 78.6% huma karozzi tal-passiġġieri u 13.5% huma vetturi kummerċjali. 6.7% huma muturi fil-waqt li jinqas minn 1% huma vetturi għal ġar tal-passiġġieri bħal tal-linja u minibuses. Sal-aħħar ta' Ġunju ta' din is-sena 60.5% kellhom magni petrol u 38.8% kellhom magni diesel. Għalkemm iż-żieda ta' vetturi tkun interpretata bħala riflessjoni tal-ġid ekonomiku li joħloq pajjiżna, din tpoġġi pressjoni fuq l-infrastruttura f'pajjiż li waħda mill-isfidi ewlenin tiegħu hi dik ta' traffiku.